L-inċiżjoni żżewweġ is-snajja tal-iskultura u tat-tpinġija permezz tat-tinqix u l-użu tal-ilwien. Fost iċ-ċentri ewlenin f'pajjiżna li jgħallmu l-inċiżjoni insibu l-Iskola tal-Arti li ma' żmien għaqdet kollezzjoni ġmiela ta' xogħlijiet tal-eks studenti tagħha. It-tim ta' Maltarti iltaqa' ma' Lino Borġ u Robert Zara sabiex jitkixxef aktar dwar l-istorja rikka u l-prospetti eċitanti tas-sena tal-inċiżjoni. Fl-early 30s f'xi 34 kien hemm artista Ingliża, Mrs. Chamuer, li din ridet tagħti il-torkju lill-Gvern Malti. U kien hemm John li kien studja l-inċiżjoni probabbilment ġabha mill-Amerika miegħu u ħawver l-klassi U. Għall-ewwel għamilha bħala esperiment u kienet popolari ħafna. U mbagħad fetħuha regolari. L-inċiżjoni hija waħda mis-suġġetti prinċipali tal-Iskola tal-Arti bħalma hija l-pittura, drawing pittura u anke l-iskultura. Il-kollezzjoni tal-inċiżjonijiet li għandna hawnhekk hija ta' żmien Manġon, għax Manġon biss kienet jgħallem l-inċiżjoni dak iż-żmien. U kienu jagħmlu il-copper plates u ħafna drabi ħalluhom hawn l-istudenti. Barra minn tal-istudenti għandna anke ftit copper plates ta' Manġon stess. Probabbli Manġon kien jibqa' jaħdem anke mal-istudenti u ħalla l-copper plates hawnhekk. Kellna copper plates imma ma kenniex il-prints tagħhom. Fil-fatt kellna lil Sera Kirkop għamlet il-Master's Degree fuq l-inċiżjoni tal-School of Arts u allura ġiet hawnhekk, ħdimna flimkien biex bdiet tipprintja dawn il-plates u qed nagħmlu l-kollezzjoni issa tal-prints tal-plates. Allura għandna il-plates u l-prints li ngħidulhom restrike, nimmarkawhom biex dak li jkun ma jintilifx ma' l-oriġinali u hekk ikollna cross-section tajba ta' x'kienet isir l-iskola. L-original prints għandhom kemm tagħmel minn kull waħda għaliex inti meta tibda tippresshom biex iddaħħal il-karta hemmhekk qed teżerċja pressure mhux ħażin fuqha. Allura il-lines li tkun kilt inti blaxtu jerġa' jibda jidħol f'posthom. Għalhekk nagħmlu l-edizzjoni, kull meta tipprinti inti tara l-edition kemm se tagħmel u tinnumerhom biex min jieħu l-print ikun jaf li għandek 20 m'għandekx 21 pereżempju. Daw kienu hawnhekk mitluqin hawnhekk allura kellhom ħafna oxidization, irnexxinna nnatfuhom. Naturalment għandhom xi damages ta' brix u hekk fihom, imma il-print toħroġ li jkollok idea tajba x'kienet isir dak iż-żmien. Din is-sena wkoll irnexxinna nixtru pressa antika biex nipprintjaw mill-woodblocks. Hija antika ma lissa ma taħdemx imma aħna ħanpoġġuha funzjoni. Ġifieri dik sibnija kienet mitluqa prattikament għax m'għandix iktar użu għall-industrija u aħna mhux biss qed xtajnija biex jisu nagħmluha bħala mużew imma biex inpoġġuha nerġgħu ħadkun terġa' tiffunzjona. Qed nużaw it-teknika l-antika li anke kien juża Manġon u qed nippruvaw nintroduċew anke iżjed tekniki li qed jużaw kontemporanjament. L'etching hija bħala teknika word hija intaglio li inti għandek grooves li qtajthom jew mekkanikalment jew blaċtu u inti tidlek il-pjanċa iddaħħal il-linka ġo dawk il-grooves u mbagħad tagħmel pressure bil-karta li tkun niedja biex iddaħħalha fil-grooves u tippikjalek il-karta. Jekk tara inċiżjoni taħt lenti inti tara kull line mhux sempliċement line bħal pen ending linja biss, imma jkun imqabbes il-barra. Mis-sena d-dieħla qegħdin qed nippruvaw indaħlu level 5 MQF level 5 tal-inċiżjoni bekk qed nħejju wkoll spazju għal laboratorju l-ġdid. L-Iskola tal-Arti għaddejja bħalissa għaddejja minn proġett
li fi ftit żmien ieħor se tiġi restawrata, se tiġi restawrat il-binja kollha bekk ħajkollu għandna bżonn nagħmlu xi ċaqliq, waħda minnhom hu l-inċaqalqu il-printmaking techniques minn laboratorju li jgħat bħalissa għal laboratorju iktar adekwat, iktar safe, li jkun aċċessibbli għal kulħadd. Li wieħed irid iżomm f'rasu ħafna meta qed nitkellmu fuq artistic printing hija l-oriġinalità. Li l-artist qed juża il-printing bħala medium flok li qed ipenġi u qed jagħmel skultura qed jaħseb b'dak il-medium li se jagħmel bih. U meta inti għandek dawn l-inċiżjoni u printing, dejjem għandek a limited edition għaliex il-pjanċa se tibda tispiċċa ma' żmien, allura inti taf kemm għandek l-edizzjoni biex toħroġ tajjeb u tieqaf hemmhekk. U l-artist jiffermhom. Nedu l-edizzjoni aħna, inti trid tgħid isma' jiena se nagħmel 30 biss mhux iżjed minn dina. Allura meta kull print nifferma u nagħmel 1 on 30, 2 on 30 sakemm tasal l-edizzjoni kollha.